Il-President Marie-Louise Colero Preca qed tfakkar 3 snin mill-ħatra tagħha bħala kap ta' stat. Kienu 3 snin ta' ħidma favur id-drittijiet, ta' ħidma biex in-nisa b'mod partikolari ifittxu rwol fit-tmexxija. 3 snin ta' President li se titfakkar fil-paġni tal-istorja bħala il-President tan-nies. F'Ħażabbar l-ewwel waqfa minn sensiela ta' tislimiet lil presidenti preċedenti, Marie-Louise Colero Preca selmet lillu rriflettit fuq it-tmexxija ta' mara li ħafna jirreferu għalija bħala il-mara tal-Azzar, Agata Barbara. Ma stajniex ma nsaqsux lil Marie-Louise Colero Preca fuq x'taħseb li se jkun il-legat li tħalli istess waraja. Dawn it-3 snin ġabuni f'aktar kuntatt ma' nies differenti fost il-poplu tagħna. Rrid ngħid li l-esperjenzi li kelli ma' tfal u żgħażagħ huma esperjenzi uniċi u ħajibqgħu marbutin ma' qalbi bla dubju. Bħala t-tieni President mara li qatra pajjiżna ħafna jqabblu ħidmet Colero Preca ma' ħidmet Agata Barbara. L-Agata jiena kelli x-xorti li nkun nafa, dejjem ħares liha bħala mara li batiet, imma fuq kollox persuna determinata u kienet foursquare fuq il-prinċipji tagħha. U dawn huma l-affarijiet li nibqa' nos jien ta' dan is-sens ta' għalija unur kbir li kelli din ix-xorti li nsir nafa.